105 sigħat ta' qawm u 270 km bejn sema u ilma, jew fi kliem oħra The Gozo 7. Sfida mill-aktar diffiċli li temnila ġus is-sibt fil-għaxija. F'Marsalforn huwa ntlaqa minn folla ta' ammiraturi, ħbieb u qraba. Matul vjaġġ twil ta' 7 ijiem bi ftit ħin ta' mistrieħ, l-atleta sfida l-kurrent tal-15-il siegħa kuljum. Minkejja li hija estrema, ulċeri u strapazz fuq qalbu u wera ruħu sodisfatt b'din l-esperjenza. Kienet ġimgħa mhux twila, kienet vera speċjali għalija. Ovvjament kien hemm momenti diffiċli ħafna u momenti tajbin ħafna, imma kontent ħafna bħalissa. Ma TVM News jgħid li waħda mill-ikbar ostakla lih kienet il-ġebla ta' San Dimitri. Ikollok il-kurrenti minn taħt, il-mowġ minn fuq il-irdum, il-mowġ quddiem wiċċek. Tkun jisek ġo washing machine full speed għal xi 6 sigħat. Aġuso huwiex sinonimu ma' sfidi rekordi għajmu kuxjenza. Issib wara din l-isfida kienet biex irawwem il-kultura ta' The Ocean Mindset li tifoka fuq l-aspett komunitarju, it-tisih fiżiku u mentali. Huma differenti ħafna, kollha huma bsin, imma din kienet kompletament differenti u kont ħafna iktar viċin mat-tim darba u vera ħadd pjaċir li kelli din l-opportunità. F'indirizz il-kull persuna li laqetu f'Marsalforn u oħrajn li segwew kull qawma virtwalment, Aġus qal li din l-isfida tirrappreżenta ġurnata normali ta' kull wieħed u waħda minnha li matula nissiltu kontra l-kurrent u mwenti ta' ejja, iżda li minkejja kollox nibqgħu għaddejjin.